Is-sena ta' tajba nilqakom għal prime time wasal il-ħin sabiex nibda l-laqakom għal mistiedna li għandi għal din il-ġimgħa. Ser niftaħ il-ġimgħa flimkien ma' sportiva li rnexxiela terbaħ tliet midalji f'żewġ disċiplini differenti f'żewġ edizzjonijiet tal-lob tal-pajjiż iż-żgħar. Nilqa' miegħi lil Kler Azzopardi. Nsellimlek Kler. Sellimlek. Kif inti? Alright, mhux ħażin. Is-sena tajba, grazzi talli aċċettajt l-istedina. Ħa noħodlok malajr id-dettalji biex nibda nsaqsik għax għandha ħafna mistoqsijiet preparati. Isem ikun jom? Kler Azzopardi. Kler Azzopardi, data ta' twelit? 29/9/99. Iġveri pratikament Settembru li għaddi inti għalaqt 21. Fejn inti wilda, Kler? Pieta. Pieta. Residenti? Ħaż-Żebbuġ. Ħaż-Żebbuġ. Professjoni? Adni studenta. Studenta. Kler inti sportiva nazzjonali, mat-tim tal-atletika, però qabel ma nitkellmu dwar kif is-sena 2019 li kienet sena rekord, ħamorru naqal lura fi żmien. Għax inti l-ewwel disċiplina sportiva tiegħek ma kienx l-atletika? Le, ekku. Pratikament jiena bdejt fil-ġinnastika u bdejt ta' 3 snin ġviri ila ħafna fl-sport. Kelli karriera twila ta' 13-il sena fil-ġinnastika. Ta' 3 snin, skuza nwaqqaftek, ta' 3 snin ġejt motija l-għażla tal-ġinnastika nimmaġina. Eżatt, eżatt. Fil-verità ommi vera joġoba l-sport għadu sissa u xtaqet li ovvjament it-tifla tagħha jkollha suċċess f'dal-isport u bdejt il-ġinnastika. Ma nafx forsi kun hemm ġenituri jibatuhom disċiplini differenti biex isek tagħżel. Jiena bdejt il-ġinnastika baqa' joġobni u bqajt fiha 13-il sena ġifieri sport ieħor ta' dik l-età qasqat ma provajt. Fil-ġinnastika l-ewwel kompetizzjoni internazzjonali għalik waslet meta kellek 9 snin. Ekku. Bdejna il-ġinnastika huwa sport li tibda tikkompeti ta' età żgħira għax tilħaq il-pik ġifieri l-aqwa tal-karriera tiegħek pratikament ta' 16 jew 15-il sena, ġifieri ovvjament trid tibda tidra l-kompetizzjoni ta' età żgħira u ekku ta' 9 snin. Fil-fatt kelli l-ewwel kompetizzjoni tiegħi barra minn Malta. L-eċitament kien rikbek sewwa dik il-kompetizzjoni. Ħafna. Fil-fatt kont ma niflax, kien telha lid-deni. Xorta kont ikkompetejt, ovvjament il-coach kienet rat is-sitwazzjoni kif inhi u kienet naqsit li ħafna mill-affarijiet u għamlitha aktar sempliċi għalija sakemm drajt ovvjament nikkompeti b'dik l-anzjetà. Imma fl-2015 kienet sena brillanti għalik fil-ġinnastika, rnexxielek tirbaħ żewġ midalji le fil-lob tal-pajjiż iż-żgħar. Ekku, dak kien isul lan tiegħi fil-karriera tal-ġinnastika. Għal Malta l-lob tal-pajjiż iż-żgħar huma kompetizzjoni importanti ħafna għax ovvjament Malta tkun qed tikkompeti biex tikseb kemm jista' jkun medalji. U l-fatt li rnexxiel li nġib medalja tal-fidda mat-tim u li kienet ovvjament ħaġa vera speċjali għalija u li rnexxiel li nġib waħda individwali kienet tfisser ħafna wkoll għalija. Kemm kien faċli, kemm kien diffiċli biex tgħid isma' issa hawnhekk wasalt biex nirtira mill-ġinnastika jien? Kien diffiċli ħafna, kont inni nista' ngħid naħseb dik is-sena sħiħa intellgħu inniżel niqaf xi ewlek, però palissa eżin ngħid li għamilt l-ewwel deċiżjoni li stajt għamilt fil-ġinnastika kont ilħaqt il-pik, jiġifieri wara dik probabbli li l-performance ma kienitx ħsert improvja ma dejjem tmur għall-lar u ovvjament meta tkun atleta ta' dak il-livell lan tiegħek huwa li tibqa' tirbaħ u tibqa' ovvjament improvja. Però ma kontx lesta li nieqaf eżatt mill-isport. Kont se ngħidlek għax imbagħad ovvjament bdejt l-atletika. Eżatt. Kien faċli li tadatta mill-ġinnastika għall-atletika? Kienet, ma nistax ngħid li kienet faċli għax ovvjament sport kompletament differenti, però bl-għajnuna tal-coach u anka tat-tim li għandi bħalissa ma sibtix daqshekk diffiċli, kont imdorrija nitrejnja sija attwal bħalma l-istess konna għamel fil-ġinnastika, ġifieri prattikament bħala struttura ta' training, eċċetra, baqgħet kważi l-istess. L-2019 kienet sena inkredibbli fl-atletika għalik, irnexxielek tikser ir-rekord ta' triple jump u x'vera. Ekku. U bad rġajt ksirt ir-rekord tiegħek stess. Ekku. Fil-2019, eżatt. Naħseb kienet is-sena li bdejt ngħid orrajt nista' ikolli karriera f'dan l-isport għax ovvjament sakemm taqbad l-isport u tibda tmur tajjeb fih id-dum fil-fatina ħadd kważi 3 snin sakemm wasalt fuq dak il-level u l-fatt li rnexxieli nikser ir-rekord li ta' triple jump kienet
ovvjament boost ħafna lija biex nibqa' f'dak l-isport u ovvjament nibqa' nirrappreżenta l-Malta wkoll. Xi ħaġa li vera impressjonatni dwarek, Kler, huwa li ovvjament biex inti atleta ta' dan il-kalibru, żgur għandek ċertu sens ta' disċiplina miegħek innifsek, kapaċi tiffoka, kapaċi telep l-sfidi personali tiegħek, il-biżat tiegħek, però ma tibżam il-baħar. ħafna. Minn fejn ġiet il-biżam il-baħar. M'għandix idea fil-fatt, it-tieħu tiegħi huwa sajjiet ġifieri u meta konna żgħar, kull nhar ta' ħadd ġifieri kien joħodna fuq id-dajsa u ommi baqgħet tipprova kull nhar ta' ħadd immur dejjem ġurnata nibki ma rridx naf bil-baħar u għadni s'issa ġifieri biex immur fuq dajsa jew vapur ti tkun xi ħaġa ta' bil-fors. U laqas no, ma tantx inħobb. Mhijiex l-attività favorita tiegħek. Jien għamilt naqra riċerka dwarek, Kler, u tad-dar kiex fuk li tħalli ħafna ħwejjeġ jiġru l-hemm u l-awdar. Veru? Vera. X'inhi dil-biċċa tax-xogħol li tħalli ħwejjeġ? Ma tantx inkun id-dar laqas, dieħla u ħierġa training, xogħol, għadni studenta ġifieri, ma tinix daqshekk tort laqas. Nitkellmu fuq il-ħwejjeġ kurżita waħda, meta tiftaħ il-gwadderobba tiegħek x'issib l-iktar żraben tat-takkuna jew trainer. Trainers kullimkien ġifieri dika żgur. Jekk nitkellmu dwar il-kits tal-atletika, inti waħda minn dawk li tħobb iżommhom bħala memorabilja jew għalik la darba ddit kompetizzjoni daqshekk imbagħad. Le, nżommhom fil-fatt tal-ġinnastika dawn kollha għandi ġifieri anke ta' meta kelli tliet snin kellna leotard ġifieri vera għadha żgħira nżommhom kollha x'huma kollha kull kit ikollok memorja miegħu ta' xi kompetizzjoni jew ta' xi ħaġa li ġrat waqt it-training u inħobb inżommhom hemm biex tibqa' tiftakar dawk il-memorji sbieħ u anke kora għax titgħallem minnhom li tkun għaddejt. Tata Italia, Zabar Road f'Gura and minus 3 the point. Kler, illum inti qiegħda tkompli l-istudji tiegħek fl-sport, fil-fatt anki coach inti u ġvera tal-ġinnastika. Kemm għandhom żmien l-istudenti tiegħek? Jiena nagħlem tfal mill-età ta' 3 snin, fil-verità mbagħad anke 14-15-il sena. Kler, ħafna jgħidu li l-ġenerazzjoni l-ġdida, iż-żgħar, diffiċli ħafna biex tikkontrollhom, impossibbli. X'inhi l-opinjoni tiegħek? Jien nara differenza kbira fid-disċiplina li qed jikbru biha t-tfal. Issib tfal ovvjament ta' rispett, però naħseb l-ammont ta' disċiplina anke li ġejja mill-ġenituri fil-fema tiegħi naqset. U jiena waqt il-lezzjoni tiegħi disċiplinata ħafna u ġieli nsibha diffiċli li iżomm id-disċiplina li x'jarawha bħala xi ħaġa ħażina, mentri fil-verità fi żmieni meta jien ikont nitrejnja u anke l-coaches tiegħi konna ra bħala xi ħaġa li għandek bżonn, speċjalment fi sport bħal-ġinnastika li huwa sport ovvjament dangerous ħafna, ġifieri daw jekk jagħmlu xi ħaġa ħażina prattikament jistgħu jwoġġgħu serjament għax ovvjament rasek l-isfel fuq idejk, bilanċ, eċetera. Ġifieri iktar u iktar fi sport bħal-ġinnastika rridu jifhmu li d-disċiplina hija importanti. Kler, bħal individwi oħra il-pandemija offrit ilkom sfidi ilkom l-atleti. X'kienu l-ikbar sfidi li offrit ilkom? Aħna mdorrijin bġurnata attiva ħafna ġifirina nistudja fl-sport u mbagħad kont immur nagħlem ovvjament attiva wkoll u mbagħad ikolli training daqgħa waħda spiċċajna ħafna mill-ħin id-dar. Training ma nistgħux nagħmlu kif irridu, speċjalment fid-disċiplini tiegħi li għandna bżonn nis-sentbi għax it-triple jump u long jump naqbżu fir-ramel, ovvjament ma stajniex inkomplu b'da training, però sibtajnuna kbira mingħand il-coach tiegħi għax konna nuruħu nejdulu fejn nistgħu nitrejnja jekk hux ħanmorru barra niġru fit-triq jew id-dar u kien għamlinna programm speċifiku għal kull individwu skont ovvjament x'faċilitajiet ikollok biex titrejnja. Ovvjament il-pandemija tfisser ukoll li kompetizzjoni internazzjonali għalissa. Ovvjament is-season l-għadda fil-verità ma kellna xejn internazzjonali u li ġej għadna jisna ovvjament hemm pjanati u f'moħħok isek tibqa' żomm bħalik kieku ħajsiru għax inkella vera diffiċli biex tibqa' motivat. Imma ovvjament kulħadd jaf li qatt mhu ċert jekk hux ħajsiru. Għalfejn kompetizzjoni internazzjonali hija importanti għalikom l-atleti?
Aw Malta fil-verità bħala livell ta' kompetizzjoni ma tantxaw, ġifieri, ma tantx ikun hawn ammont kbir ta' atleti f'kull disċiplina. Allura meta tmur barra tikkompeti kontra ammont ovvjament ikbar ta' nies, ikun hemm min ukollu livell ħafna iktar għoli minnek allura isu jtik il-motivazzjoni biex inti tgħid xi darba se nilħaq inkun. U anka titgħallem tikkompeti f'postijiet differenti madwar id-dinja f'temp differenti. Situazzjonijiet differenti. Claire, kuraġġ żgur li minn hawn ftit ta' żmien ieħor se jerġa' jkollok l-opportunità li tikkompeti b'mod internazzjonali, però fuq kollox ikollok iċ-ċans li ġibinna l-onuri. Lej Malta, ġdejjem ġibtilna onuri, onuri sbieħ. Claire, grazzi tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Lejla nawguralek ġimgħa mill-Lisba, għandi ftit rgalizara lik biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi fil-Valda, grazzi għal Valda Pastels għalik għandna numru ta' prodotti Valda, ser issibha mut li għax żgur tuża ħafna l-vuċi, u ġvera fil-ħajja tiegħek ta' kuljum kif ukoll, grazzi għal kolli għax Greek yogurt, authentic Greek yogurt għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' Greek yogurt authentiku li meta tikkombinah mal-frott favorit tiegħek kif ukoll ma' ingredienti oħra, żgur se toħroġ dik it-toma perfetta. Ta' kif ukoll grazzi għal Flexis Fortify għalik għandna numru ta' prodotti Flexis li ser issibhom mut li sabiex tużhom fil-ħajja attiva tiegħek ta' kuljum. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata t-tajba. Lilkom it-telespettaturi ħeġġixkom sabiex teqgħu hemmhekk għax minn hawn ftit ieħor se jkompli prime time. Paw hemm.